Diversi bdiewa li fl-aħħar jiem tkellmu ma' Net News esprimew it-ħassib tagħhom dwar biżijiet ġodda li qed jiffaċċjaw, biżijiet finanzjarji li sa issa qed jassorbuhom huma stess. B'wieħed mill-bdiewa li jaħdem l-ċuħ tar-raba tiegħu fl-imġar jistqar magħna li l-ispejjeż laħqu livelli illi qatt qabel mara bħalhom. Bdiewa oħra spjegaw li dawn il-biżijiet finanzjarji huma inkwetanti għaliex is-sitwazzjoni għalihom kienet diġà ta' sfida kbira matul dawn l-aħħar xhur, l-aktar minħabba it-temp estrem li esperjenzajna s-sena li għaddiet kif ukoll minħabba t-teddida l ħafna bdiewa qed ikollhom minn sidien ta' artijiet illi jridu joħdulhom ir-raba tagħhom. Anke l-konflitt fil-vant tal-Ewropa qed iħalli l-effetti tiegħu fuq l-operat ta' dawn il-bdiewa dan għaliex fl-aħħar ġimgħat huma raw żidiet enormi fil-prezzijiet tal-fertilizzanti li jużaw u f'xi każi dawn il-prezzijiet irdupjaw jew triplaw li jfisser pis akbar fuqhom. Net News jinsab informati li ħafna mill-fertilizzanti għall-liqi ġejjin mir-Russja, il-Belarus u l-Ukrajna. U allura minħabba l-konflitt li għaddej bħalissa fil-vant tal-Ewropa, il-provvista tal-fertilizzanti ġiet bla dubju affettwata. Bdiewa oħra illi tkellmu ma' Times qalu illi waħda mis-soluzzjonijiet taf tkun li jintuża aktar demel tal-annimali mill-irtsiset lokali li jaffepatti xi ftit għan-nuqqas ta' fertilizzant artifiċjali. Li użguru illi fix-xhur li ġejjin dawn il-biżijiet finanzjarji se jkunu qed jirriflettu wkoll fil-prezz tal-ħaxix u l-frott. Dan wara illi diġà rajna żidiet enormi fil-prezzijiet tal-ikel, prodotti bħal pastizzi, il-ħobs u anke l-ħalib lokali.